Il-Pulizija Amerikana qed tfittex wieħed mis-suspettati tal-isplużjoni li seħħet waqt il-maratona ta' Boston wara li ieħor safa maqtul mill-Pulizija dalgħodu wara ġirja intensiva bil-karozzi u diversi sparaturi. L-FBI bdiet bit-tfittxija tagħha l-ħamis filgħaxija wara li uffiċjal tal-Pulizija kien maqtul fuq kampus ta' università ftit tal-mil il bogħod minn Boston. Huwa magħruf li dawn iż-żewġ suspettati serqu karozza u tefgħu xi bombi fid-direzzjoni tal-Pulizija li rnexxielhom isegwuhom sal-belt ta' Watertown fejn wieħed ġie maqtul u l-ieħor irnexxielu jaħrab. Talgħodu l-FBI ħarġet ritratti ta' tnejn min-nies suspettati, wieħed li beżberitta tal-lewn skur u ieħor tal-lewn abjad li ġew maqbuda minn CCTV cameras viċin tax-xena fl-istess ħin li seħħ l-attakk. Rapporti separati matul il-jum qalu li dawn iż-żewġ suspettati jistgħu jkunu ta' nazzjonalità Russa wara li l-ewwel suspettat huwa Russu ta' 19-il sena u ilu jgħix b'mod legali ġewwa l-Amerika għal aktar minn sena. Fl-isplużjoni f'Boston nhar it-tnejn illi għadda 3 persuni ġew irrappurtati mejta u 170 oħra midruba meta żewġ bombi splodew ftit metri l bogħod minn fejn kellha tispiċċa t-tellieqa. Minn tal-inqas 14-il persuna għadhom qed jingħataw kura fl-isptar ta' Boston wara l-attakk ta' nhar it-tnejn. Sa dan it-tant il-President Amerikan Barack Obama esprima s-solidarjetà tiegħu mal-qraba tal-vittmi u saħaq li dawk li wettqu dan l-attakk ser jinżammu responsabbli għal dan l-att.